L-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew jinsabu biss sena l-bot. B'Malta se tkun qed tivvota fit-8 ta' Ġunju. Kien fid-dawn ta' dan li sar stħarriġ magħruf aħjar bħala l-Eurobarometer illi kejjel is-sitwazzjoni taċ-ċittadini Ewropew f'diversi aspetti. Min dan l-istħarriġ ħareġ li fil-maġġoranza il-Maltin qed iħossu li l-għoli tal-ħajja u l-piż tal-prezzijiet affettwalhom sew ħajjithom. Fil-fatt 62% tal-parteċipanti jħossu li l-livell ta' għajxin tagħhom mar allar. Bit-3 u 80% jemnu li l-livell ta' għajxin tagħhom se jibqa' jiġi affettwat b'mod negattiv matul is-sena li ġejja. Meta ġew mistoqsija jekk isibux diffikultajiet biex ħansu l-kontijiet, kważi 30% qalu li jsibuha diffiċli minn żmien għal żmien jew saħansitra kważi dejjem biex ilaħqu mal-ispejjeż. F'dan is-sħariġ ħareġ ukoll il-Maltin jittamaw li l-Parlament Ewropew jagħti priorità lil protezzjoni tad-drittijiet tal-bniedem u lid-demokrazija. Fil-fatt, 49% tal-Maltin mhumiex sodisfatti bil-livell ta' demokrazija f'pajjiżna. Kważi 50% jħossu li huwa importanti li jivvutaw fl-elezzjonijiet Ewropej. b'87% jemmnu li l-Unjoni Ewropea għandha impatt pożittiv fuq pajjiżna. Meta ġew mistoqsija għalfejn jivvutaw, fil-maġġoranza tal-Maltin qalu li jivvutaw biex juru s-sapport tagħhom lil xi partit politiku jew lil kandidat partikolari. Min-naħa l-oħra stħarriġ li sar fil-bqija tal-pajjiżi Ewropej juri li fil-maġġoranza jivvutaw għax iħossu li huwa dmir tagħhom u biex jaraw li jsir it-tibdil meħtieġ. Il-Maltin li qalu li ma jridux jivvutaw fil-maġġoranza tagħhom qalu li jħossu li l-vot tagħhom mhux se jkun qed ibiddel xejn, fil-waqt li oħrajn ma tinteressahomx il-politika. Fl-aħħar mill-aħħar, il-parteċipanti Maltin iħossu li huwa importanti ferm li pajjiżna jiforma parti mill-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, huma biss 8% li mhumiex kuntenti li Malti parti minn din l-Unjoni.